Il-lejla tajba, min issa nħabbar lockdown, tistgħu isserħu raskom. Qegħdin inqisu s-sitwazzjoni f'pajjiżna kif qed tevolvi minn sija għal sija, kif tafu s-sitwazzjoni hija waħda kalma, kompletament taħt kontroll, l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna huma ppreparati għal kull eventwalità u għal daqstant nerġa' ntenni l-appell tiegħi għas-serħan il-moħħ ma hemm ħtieġa ta' ebda paniku, nappella biex tibqa' tinżamm it-tranquillità li hemm f'pajjiżna, l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna nerġa' ntenni li huma mħejjija għal kull eventwalità, investejna bis-saħħa fin-nefqa tas-saħħa f'pajjiżna u llum qegħdin ingawdu r-riżultat mixtieq. Però ma ħsibniex biss għas-saħħa tal-poplu tagħna. Dik tibqa' naturalment l-ewwel prijorità. Aċċennajt f'dawn l-aħħar ġranet li l-ewwel prijorità ta' dan il-gvern hija s-saħħa tal-poplu tagħna, imma hemm ukoll prijoritajiet oħrajn. Fosthom l-ekonomija ta' pajjiżna, li hija l-ekonomija ta' pajjiżna li tiggarantixxi l-kwalità ta' ħajja tal-poplu tagħna. Li l-poplu tagħna ikollu biżżejjed flus fil-but biex jgħix ħajja li hija komda u jkun jista' jipprovdi b'mod tajjeb għal bżonnijiet tal-familja tiegħu. U għal daqstant illum ser inkunu qegħdin inniedu pakkett ambizzjuż, pakkett b'saħħtu ta' għajnuniet għan-negozji tagħna, għall-familji tagħna biex niżguraw li f'dan il-perjodu ta' inċertezza niggarantixxu l-istabilità u s-serħan il-moħħ. Biex nipproteġu lin-negozji kollha illi jaħdmu minn pajjiżna mingħajr ebda distinzjoni. Biex nipproteġu fuq kollox lil ħaddiema kollha illi jaħdmu f'pajjiżna mingħajr ebda distinzjoni bejniethom. Li bis-saħħa ta' ħidmiethom f'dawn l-aħħar snin pajjiżna gawda minn tkabbir ekonomiku, minn ħolqien u tkattir ta' ġid mingħajr preċedent. Miżuri maħsuba biex kemm jista' jkun malajr malli noħorġu minn dan il-perjodu ta' diffikultà li bħalissa ninsabu fih l-ekonomija tagħna terġa' taħrab il-qudiem u jitkompla tkattir tal-ġid u tkabbir tal-ekonomija tagħna. B'miżuri li iżda huma costed waħda wara waħda xahar b'xahar. Li jaħsbu wkoll fis-sostenibilità. Mhumiex miżuri li xħetnihom hekk mingħajr ma għamilna kemm ser jiswew, imma li jaħsbu wkoll għall-eventwalità li dan il-mument li ninsabu fih jista' jtul ftit aktar minn dak li nixtiequ aħna. U anke jekk ma jtulx anke jekk dan il-mument noħorġu minnu malajr, dawn is-setta miżuri, il-pakkett ta' miżuri li ser inħabbar daqt, jaħsbu wkoll biex in-negozji tagħna, biex il-familji tagħna jibqgħu jiġu mejjuna, jibqgħu jiġu mwiżna, supported sakemm jerġgħu jirpiljaw mill-impatt illi wassal f'dan il-mument. Għalhekk ser inkun qed inniedi dan il-pakkett ta' miżuri li stajna naħdmu fuqu biss għaliex konna bil-għaqal, għaliex f'dawn l-aħħar snin konna bil-għaqal u ħsibna għal meta l-affarijiet setgħu jiġru kif ġraw illum. Dan il-jum wasal jum li ħsibna għalih dejjem ħsibna fil-ħażin ħalli t-tajjeb ma jonqosx u kellna din il-ġurnata illi waslet illum u ninsabu kompletament imħejjin għaliha kif kemm mill-aspett mediku kif ukoll mill-aspett finanzjarju. Dan il-pakkett ta' miżuri ta' għajnuna li ser inkun qed inħabbru flimkien mal-kollegi tiegħi issa stess jammonta għal ftit anqas minn 2 biljun euro. Pakkett ta' miżuri maħsub biex jipproteġi l-likwidità tan-negozji tagħna, biex jagħtihom in-nifs biex jistgħu jibqgħu joperaw bl-istess mod li kienu qegħdin joperaw f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn l-aħħar snin sakemm ngħaddu minn dan il-perjodu li ninsabu fih bħalissa. Inkluż biex insemmi eżempju wieħed u għalhekk aħna gvern li aħna sensittivi għal dak li jgħidulna n-negozji tagħna, għal dak li jgħidilna il-poplu tagħna, fimna illi b'waħda mill-miżuri meħtieġa li kellhom isiru biex jingħata lif ta' kwarantina lill-impjegati kienet miżura meħtieġa biex tipproteġi is-saħħa tal-poplu tagħna, nifhmu imma li ħolqot impatt negattiv fuq in-negozji tagħna. Għal daqstant illum qegħdin nirreaġixxu
billi nagħtu somma ta' 350 euro lin-negozji tagħna tal-li huma lil min iħaddem ukoll il-prinċipali, kollha negozju prinċipali kollha tal-industriji tagħna tal-li huma ħallsu l-lif tal-kwarantina lill-impjegati tagħhom. Fuq kollox iżda dan huwa pakkett ta' miżuri ta' għajnuna maħsub biex inħarsu u nipproteġu lin-nies li bħala gvern tant għandna għal qalbna, lill-familji tagħna, liż-żgħażagħ tagħna, lill-ħaddiema, lis-self-employed li tant jiffurmaw parti importanti mill-ekonomija ta' pajjiżna, lill-familji li għandhom it-tfal u li minħabba li t-tfal ser ikollhom jibqgħu id-dar sakemm jibqa' ma jkunx hemm skejjel jistgħu jiġu f'ċirkostanza fejn jkollok familji li l-koppja taħdem fejn jkollok waħda parti mill-koppja, jiġifieri spouse mill-koppja, illi teħtieġ tibqa' d-dar sabiex tieħu ħsieb l-tfal. Lil dawk il-persuni se nkunu qed naħsbu wkoll f'dawk il-persuni li jridu iħallsu self lura lill-banek. Se nkunu qed naħsbu wkoll f'dawk il-persuni li jeħtieġu aktar sussidju fil-ħlas ta' kera għaliex jispiċċaw mingħajr impjieg. Se nkunu qed naħsbu wkoll mod partikolari f'dawk il-persuni li għandhom diżabilità li iżda kienu għadhom jinsabu fid-dinja tax-xogħol li minħabba il-kwistjoni tal-coronavirus ikun aktar indikat li huma jibqgħu fid-dar għaliex huma aktar għadhom jaħdmu jew iżda ma jistgħux jkomplu jaħdmu sakemm jingħata jgħaddi dan il-perjodu li fih għandna il-virus u għaldaqstant ikun jaqbel għalihom li jibqgħu id-dar. L-aħħar miżura, waħda importanti ħafna se tkun intenzjonata għal dawk il-persuni li minkejja dak kollu li sejrin nagħmlu u ntenni illi l-għan ewlieni tagħna se jkun li ma jintilfux impjiegi, se naħdmu biex ma jintilfux impjiegi u f'dawk l-industriji li se jintilfu xi impjiegi se nkunu qed nagħmlu dak kollu illi nistgħu biex l-impjegati li jitilfu l-impjiegi morru jaħdmu f'settur ieħor tal-suq tax-xogħol ta' pajjiżna jekk ma jirnexxinniex f'dan il-għan jiġifieri jkollok numru ta' persuni li jekk ser ikun hemm persuni li jispiċċaw mar impjieg iridu nżommuh fl-anqas numru possibbli jekk se jkun hemm din iċ-ċirkostanza se nkunu naħsbu wkoll għal dawk il-persuni li jispiċċaw mingħajr impjieg u jkollna miżura fiskali li tkun speċifika għal dik il-kategorija ta' persuni. Se nħalli issa f'idejn il-Professur Scicluna sabiex iniedi l-ewwel set minn dan il-pakkett ta' miżuri kif ukoll il-prinċipji ġenerali li wasluna biex stajna nfasslu dan il-pakkett u mbagħad ikompli l-Ministru Silvio Xkembri iniedi t-tieni parti ta' dawn il-miżuri. Profs? Grazzi, Prim Ministru. Bħalma jsir fuq qabel kull budget irridu naraw minn fejn l-ekonomija sa titlaq. Ġifieri rridu naraw għaliex hemm dal-bżonn u x'kapaċi tiflaħ l-ekonomija għalih. L-ewwel nett qegħdin ngħidu illi bħalissa il-fundamentals huma b'saħħithom. Jiġifieri, inti mhux bdejt tmajna, imma tlaqt minn pożizzjoni b'saħħitha ħafna fejn ir-rata ta' tkabbir għal ħafna snin kienet ta' 7 u anke l fuq minn 7% u għal din is-sena konna qegħdin nistennew it-tkabbir ta' 4.3%. Dik hija s-sitwazzjoni tal-bieraħ li konna qed nistennew. Issa, ġifieri, il-pajjiżna billi huwa b'saħħtu iżjed minn pajjiżi oħra ikun jista' jaffordja kif sa nuru fil-pakkett u kif diġà ċenna għalih il-Prim Ministru, pakkett b'saħħtu illi jisboq il-medja dik ta' pajjiżi oħra speċjalment fl-Unjoni Ewropea. Mhuwiex l-ikbar pakkett imma żgur li jaqbes il-medja li qed jiġu offruti minn gvernijiet fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Pajjiż li beda bil-mod il-mod dejjem iżid ir-rating li qegħdin naraw fuq l-iskrin ir-rating agencies dejjem żiedu l-outlook u żiedu il-grad tagħhom sew Moody's, DBRS, Standard & Poor's u Fitch. Sintendi l-impatt issa jibda juri il-maltemp dana anka jekk imorru lura għal ġimagħtejn ilu u issa s-sitwazzjoni ħżienet minn dakinhar, insibu li l-Ġermanja qiegħda tara mhux tnaqqis imma riċessjoni, ġifieri tnaqqis ta' 0.2%, Franza qiegħda kważi 0,
l-Italja l-ikbar li sa taqla daqqajja ta' 3.1%, etc. Jekk naraw l-istess indikaturi magħmulin minn Standard & Poor's, naraw illi l-Amerika sa tkun f'riċessjoni, iż-żona euro li aħna membri tagħha sa tkun f'riċessjoni, iċ-Ċina li qed tirpilja però xorta rati ta' 2.7% u l-komplement tad-dinja xorta huma rati baxxi illi ma tantx jistgħu jgħinu. Però dik hija s-sitwazzjoni. L-ekonomija tagħna sa tkun iva milquta b'mod negattiv minn ġewwa u minn barra. U jarġa' sew minn dik li ngħidula id-domanda bħalma fil-fatt ittolqot lit-turiżmu u lir-restaurants u kif ukoll mis-supply, jiġifieri illi min m'għandhomx dil problema ta' domanda sa jsir problema fil-produzzjoni tiegħu għaliex ma jkunx jista' faċilment isib l-inputs il-materja mod faċli. Però bħal kull sħaba għandek silver lining illi kulħadd qed jara ma jafx meta sa tiġi meta x-xemx ix-xeffa wara sħab imma mbagħad toħroġ hija li din il-maltembata hija temporanja. Ġifieri din in-nuqqas ta' konfidenza tan-nies, il-fatt il-kwarantina, eċetera. Qatt naraw dan huwa għal perjodu ħadd għadu tibassar bleżat kemm se jdum, però nafu li dal-perjodu jrid jgħaddi. U allura rridu nħarsu illi m'għandikx għalfejn naqtaw qalbna u naraw bħalma qal Prim Ministru li kull kumpanija m'għandix għalfejn taħodha daqshekk ġifieri se nagħtuha l-għajnuna tagħha biex dan il-perjodu bħalma ngħidu bl-Ingliż tisservajvja, ġifieri jirnexxiela tgħaddih b'mod buċċ il-ġid. Fl-ewwel il-pakkett preċiż biex ngħidu hekk huwa qed nallokaw il-Gvern qed jalloka finanzjament ta' 1,810 miljuni, jew inkella 1.8 rata ta' 12.9% tal-prodott domestiku gross. Jekk ikkomparaw ma' pajjiżi oħra bħal Matjena dana jisboq il-medja li qed joffru minn pajjiżi oħra. Qed nagħmlu hekk għax l-ekonomija tagħna tiflaħ, inkella ma nista' nofruh. Parti minnu, il-biċċa kbira minnu, huma ta' 1.6 biljun euro illi nistgħu naqsmuh fi tnejn. Dan huwa likwidità li tagħti l-ossiġenu l-kumpaniji. Il-kumpaniji jafu li dan il-maltemp ekonomiku huwa temporanju u jixtiequ l-ossiġenu mal-banek l-iktar li wassalhom u jaqbżu dan il-perjodu. Dak kull ma jridu. U allura l-Gvern se jagħti kollox kull ma jista' l-riżorsi kollha. Parti li jagħmlu stess b'700 miljun li huma nifs li hu s-soltu jiġbor it-taxxi permezz u l-parti l-oħra permezz ta' garanziji. Dawn huma l-Gvern jiswewlu għaliex huma garanziji, imma mhumiex bħal budget. U allura però għall-kumpaniji jsarfu flus. Isarfu flus illi bihom ikunu jistgħu jixtru l-materja prima, jistgħu jħallsu l-pagi u jibqgħu għaddejjin b'mod kemm jista' jkun normali, kemm jista' jkun normali biex mbagħad jibqgħu wara dal-perjodu jerġgħu jaraw il-futur bħalma kien sal-bieraħ. Il-parti tal-deferral, it-tax deferrals din hija miżura fiskali fejn il-Gvern qiegħed ikollu jissellef biex jagħti nifs lill-kumpaniji u ma jħallsux kontijiet u allura jkun jista' jtihom dan l-ossiġenu qed insemmu. Fosthom l-income tax, fosthom il-VAT, fosthom il-maternity fund u l-bolla. Dawn huma kontijiet kbar illi il-Gvern qed jgħid qiegħed jgħidilhom biex ma jħallsuhomx sakemm jgħaddi dan il-perjodu u mbagħad jannunzja meta jkunu jistgħu fuq impattu għalihom fuq perjodu itwal. Għandna ma nistgħux ngħidu għaliex
ma nafux kemm titwal, allura qed nestmaw li bejn 400 u 700 miljun f'dak li huma tax deferrals. Meta niġu għal l-injection ta' likwidità u garanziji, il-Gvern qed jikkommetti 900 miljun. Dawn id-900 miljun permezz ta' leverage, permezz ta' multiplier, permezz li inti meta Bank ta' Żvilupp jew inkella l-NDSF jew il-Gvern innifsu lill-banek kummerċjali tagħna jagħtihom garanziji għaliex kulħadd isib diffiċli biex jissellef u da kollu. Għaliex il-bank jara riski kbar. Meta l-Gvern jidħol u jagħti l-garanziji, il-banek ikunu jistgħu iselfu lil dawn il-kumpaniji. U jkunu jistgħu iselfu jekk huwiex loan repayment jew inkella illi jippostponi mortgage, jippostponi loan il-ħlas tal-loan, jippostponi l-imaxijiet, jagħmel moratoriums, jagħmel dak li hemm bżonn. Illum se jkun faċli ħafna li banek, li kumpaniji, il-bank tagħhom jilqahom u jara x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom dik li hija likwidità u kreditu permezz tal-garanziji li qiegħed jagħmel il-Gvern. Aħna nistmaw illi jekk jittieħdu kollha dawn il-garanziji ikunu jistgħu jikkaverjaw loans u credits li waslu anka 4.5 biljun euro. Natu eżempju, diġà wasalna fi ftehim mal-NDSF illi dan il-fond lest illi jagħmel 150 garanzija ta' garanziji illi l-banek once illi aħna tkellimna magħhom jafu illi jistgħu anka jikkaverjaw il-likwidità ta' kumpaniji sa 750 miljun. Dan huwa eżempju wieħed. B'150 inwaslu 750 miljun. Eżempju wkoll maħud minn dan tal-NDSF il diġà il-banek qegħdin jaċċettaw illi sa 3 xhur jagħmlu moratorium fuq loans jew personali jew għan-negozji tagħhom. Dik li hija issa il-budget supplementari. Mela aħna preżentejna budget għall-2020, però inħabba dawn id-domandi, dawn iċ-ċirkostanzi speċjali għandna pakkett ta' emerġenza, pakkett temporanju, pakkett b'saħħtu però ta' 210 miljun euro. Dawn huma flus fuq spejjeż. Da mhux garanziji jew injection, dal-Gvern irid jonfoqhom 210 miljuni. Il-parti sostanzjali tagħhom hija fuq is-saħħa, sodot, swali, gowns, maskli, mediċinali, kull ma qed jitlob l-awtoritajiet, ventilators, kull mandu bżonn il-Gvern qed jgħid il-flus huma disponibbli jintefqu bil-aqal, però għal dan l-attakk speċjali, għal din l-emerġenza speċjali, għandek il-budget illi naħsbu li jkun biżejjed, però lest li nżidu miegħu jekk ikun il-bżonn. Issa sanduru wkoll għal miżuri li jolqtu l-industrija u l-Onorevoli Xkembri, il-kollega tiegħi se jkompli jagħti dawn ifisser dawn il-miżuri kif se jissarfu. Grazzi Ministru, Prim Ministru, lejla tajba l-kulħadd. Kif diġà semmejna nifhmu li din hija sitwazzjoni li qiegħda torqod il-kulħadd u allura rridu naraw li il-ħaddiema jerfgħu l-inqas pis, qed nifhmu l-negozju qed jerfa' pis ukoll u allura l-Gvern ħajkun qiegħed jipparteċipa billi jerfa' l-pistjon. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-korpi kostitwiti tista' jgħid id-diskussjonijiet kontinwi wkoll li qed ikolli magħhom u f'koll diversi negozji li tkellimna magħhom sabiex inkomplu nifhmu iktar il-weġġat tagħhom u kif il-Gvern jista' jipparteċipa u jerfa' parti mill-pis tiegħu. Kif diġà semma l-Prim Ministru, kif ħabbarna kellna l-kwistjoni tal-quarantine leave. Quarantine leave li sal-lum kienet jintrefa' totalment mill-kumpaniji, issa bħala Gvern ħankunu qed nallokaw 350 euro għal kull impjegat li jkun qiegħed fuq leave ta' kwarantina. Aħna għamilna minn kollox sabiex inħeġġu
il-ġenituri u nippremjaw il-bżulija, sabiex il-ġenituri wkoll jaħdmu b'diversi miżuri li ħadna fil-passat, però nifhmu allura li kif għalaqna l-iskejjel kellna sitwazzjoni fejn dawk il-ġenituri li t-tnejn jaħdmu, però ħadd minnhom ma jkun jista' jibbenefika jew jagħmel ix-xogħol tiegħu permezz ta' teleworking, kellna żviluppat sitwazzjoni li inti kellek persuna mill-ġenituri riedet toqgħod id-dar biex tieħu ħsieb it-tfal. Aħna tajna l-messaġġ ukoll sabiex it-tfal ma jmorrux għand in-naniet, allura fimna li di ħolqot sitwazzjoni ġdida li ridna nieħdu ħsiebha. Fil-fatt qed nikkalkulaw li għandek ma 12,000 familja li jistgħu jiġu milquta b'din is-sitwazzjoni. U hawnhekk allura qegħdin ngħidu li bħala gvern ħankunu qegħdin inkopru xahrejn ta' leave addizzjonali sabiex waħda mill-ġenituri tkun tista' toqgħod mat-tfal tagħhom. U hawnhekk fil-fatt il-gvern ħajkun qed iħallas sabiex ikopri dan il-leave addizzjonali 800 euro fix-xahar. Ngħaddu għal miżuri fejn hawnhekk ħankunu qed insostnu l-industrija dirett sabiex nissalvagwardjaw l-impjiegi. Tajb li ngħidu li dawn li ħansemmi huma fost l-iktar miżuri li ħajkun qed jiswew f'sens ta' investiment. Jaqbżu sew il-100 miljun euro, però nemmnu li dan huwa metodu kif nistgħu aħna nissalvagwardjaw ukoll sabiex ma jintilfux impjiegi. Fil-fatt nifhmu li bil-miżuri li ħadna anke ovvjament biex nissalvagwardjaw is-saħħa tan-nies kellek numru ta' azzjendi li daw prattikament għalqu l-operat tagħhom. U allura għal dawk il-kumpaniji li għalqu l-operat tagħhom li allura qed nastmaw li għandek tal-inqas 20,000 persuna ħaddiem li jistgħu jiġu affettwati li jistgħu jitilgħu sa 44,000 ħaddiem, hemmhekk bħala gvern ħankunu qed tinkopru jumejn minn 5 ijiem xogħol li ħankunu qegħdin ikkepjati fuq paga ta' 800 euro ukoll fix-xahar. Ġifieri hemmhekk qed ngħidu industri li huma ovvji fosthom bħalma qed insemmu l-operaturi fejn jidħol l-akkomodazzjoni, it-turiżmu, food and beverages, language schools, entertainments u oħrajn li minħabba id-deċiżjoni ta' saħħa biex nipproteġu wkoll is-saħħa tan-nies nafu li allura ġew affettwati. Bl-istess mod għandna s-self-employed. Allura qed nagħmlu miżura speċjali self-employed li tant huma importanti għall-ekonomija tagħna u allura ridna nagħtu attenzjoni speċjali wkoll għas-self-employed li minħabba l-istess ċertu deċiżjonijiet dawn kellhom bażikament jalqu l-operat tagħhom, jipposponu l-operat tagħhom, aħna hawnhekk ukoll ħankunu qed tinkopru jumejn fil-ġimgħa ta' dak is-self-employed li bi 800 euro fix-xahar ekwivalenti tagħhom. Hawnhekk qed nikkalkulaw li għandek madwar 5,700 self-employed li ħajkun qiegħed igawdi minn din miżura. Nifhmu wkoll li għandek self-employed li jħaddmu n-nies magħhom. U allura dawn ikollhom ċertu fixed cost li jridu jerfgħuhom u l-impjegati ħajkun jistgħu jibbenefikaw mill-miżura li ħabbart qabel tal-jumejn fil-ġimgħa, però nifhmu li inti iktar ma jkollok impjegati jkollok piżijiet ikbar fuq is-self-employed. Allura dak is-self-employed li jħaddem nies miegħu ħankun qed tinkoprulu 3 ijiem minn 5 bl-istess metodu bbażat fuq 800 euro fix-xahar. Imbagħad għandna sitwazzjoni ta' operaturi li l-operat tagħhom baqa' għaddej. Nifhmu li din hija sitwazzjoni li minkejja kellhom l-operat baqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħhom, kien hemm ammont ukoll sostanzjali li naqsilhom il-produzzjoni minħabba diversi raġunijiet, minħabba supply minn barra, minħabba nuqqas ta' domanda, għal diversi raġunijiet li naqsilhom il-produzzjoni tagħhom. U allura qed ngħidu li dawk il-kumpaniji u l-azzjendi li l-produzzjoni tagħhom ġiet affettwata minn tal-inqas b'25% il-gvern ħajkun qed jidħol biex jagħmel tajjeb għal ġurnata fil-ġimgħa li tkoprija sa massimu ta' 800 euro fix-xahar. Di l-istess miżura ħatkun qed tkopri madwar 1.6 miljun euro fil-ġimgħa. L-istess hawnhekk is-self-employed. Bħalma tkellimna qabel għandek ukoll self-employed li baqgħu għaddejjin bil-ħidma però ġew affettwati. U allura dawk is-self-employed
li ġew affettwati b'25% inqas mix-xogħol tagħhom, 25% jew iktar li ġew affettwati, ħankun qed naraw li l-istess inkoprulhom ġurnata xogħol fil-ġimgħa fuq massimu fuq maħdum fuq cap ta' €800 fix-xahar u hawnhekk qed nastimaw li jkollna 9,600 self-employed li huwa affettwat. Hawnhekk l-istess, dawk is-self-employed li baqgħu għaddejjin u għandhom ħaddiema magħhom, però l-produzzjoni tagħhom, ix-xogħol tagħhom naqas tal-inqas 25% għal dawk li għandhom il-ħaddiema ħankun qed inkopru jumejn fil-ġimgħa, jumejn minn 5 ijiem tax-xogħol tagħhom. U din qed nistimaw li tiswa madwar 450,000 fil-ġimgħa. Nifhmu li minkejja dawn il-miżuri kollha li qed nagħmlu minn kollox sabiex nissalvagwardjaw l-impjiegi xorta ħajkun hemm ammont ta' telf ta' impjiegi. U allura għal dawk l-impjegati li ħajkunu qed jispiċċaw mingħajr xogħol fil-fatt mid-9 ta' Marzu li għadda ħankunu qegħdin noħolqu unemployment benefit speċjali għalihom li ammonta għal €800 fix-xahar. Biex niftehmu jekk inti għandek madwar 1,000 persuna li ħadkun qed titlef ix-xogħol li tammonta il fuq minn €160,000 fil-ġimgħa. Miżura oħra kif semma l-Prim Ministru qabel hija tal-persuni b'diżabilità. Il-persuni b'diżabilità li aħna minna tant u minna minn kollox sabiex naraw l daw il-persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Però nifhmu li minħabba dawn huma persuni konsidrati bħala vulnerabbli, il-messaġġ tagħna kien li daw il-persuni m'għandhomx imorru għax-xogħol imma għandhom jibqgħu id-dar. Nifhmu li di poġġet sitwazzjoni li dawn ikunu qegħdin jitilfu l-impjieg tagħhom. U allura għal persuni b'diżabilità hemmhekk ukoll ħankunu qegħdin inkopru l-istess il-paga tagħhom b'800 fix-xahar għal dawk li tilfu l-impjeganzi għal qed ngħidu l-persuni b'diżabilità għandhom jibbenefikaw minn din għax il-prijorità tagħna hija s-saħħa tagħhom. Kif semma l-Prim Ministru, dawn mhumiex miżuri li qbadna u tfajnihom hekk fuq il-karta, imma fimna s-sitwazzjoni u fimna li kull deċiżjoni li ħatieħu jista' jkollha effett kollaterali. U allura rajna li għandek uħud minn nies li ħajkunu qegħdin jitilfu l-impjieg tagħhom li daw jista' jkun ikollhom pis ta' kirjiet. Allura qegħdin ngħidu miżura ġdida li dawk in-nies li tilfu l-impjieg tagħhom u li qabel ma kinux jibbenefikaw mill-rent subsidy issa ħajkunu qegħdin jibbenefikaw minn dan is-sussidju u anke dawk li kienu jibbenefikaw minn dan is-sussidju iżda tilfu l-impjieg tagħhom ħanaraw minħabba li nafu li dawk huma vulnerabbli anke mill-aspett finanzjarju li dan is-sussidju jiżdied fil-każ tagħhom. Din hija miżura li ħadkun tiswa iktar minn €700,000. Dawn huma miżuri li kif semmejna jiġdu laqal ukoll ta' deċiżjonijiet. Però huma miżuri li ħanaraw li ma jkunx hemm abbuż fuqhom. U għalhekk ħajdaħħalna ċertu safeguards ukoll fosthom li dawk l-intrapriżi li ħajkunu qed jitterminaw xi impjieg ta' xi persuna ħajintelfilhom id-dritt li huma jkunu jistgħu japplikaw biex jimpjegaw magħhom third country nationals ġodda. U għalhekk qed naraw li nissalvagwardjaw li ma jkunx hemm telf ta' impjiegi f'dak is-sens. Ukoll b'mod immedjat Malta mhux se tiqpa' taċċetta applikazzjonijiet għal dan il-perjodu minn third country nationals ħlief dawk li huma highly skilled workers. Qegħdin nagħmlu din għaliex mbagħad ħankun qed naraw li dawk it-third country nationals li qegħdin diġà impjegati ġewwa l-pajjiż iżda li minħabba ċ-ċirkustanzi li żviluppaw ħajkunu qed jitilfu l-impjieg tagħhom, ħankun qed naraw kif dawk imbagħad il-kumpaniji li kienu qed jitolbu għal iktar ħaddiema jew kienu qed jistennew xi applikazzjonijiet li jiġu aċċettati, flok jiġu aċċettati applikazzjonijiet ġodda, naraw dal-ħaddiema li diġà qegħdin jaħdmu fil-pajjiż
jiġu trasferiti ma' din il-kumpanija. U hemmhekk ħankunu dawn is-servizzi ġodda. Servizzi lil dawk ir-residenti Maltin u Ewropej li ħajkunu qegħdin tilfu l-impjeg tagħhom ġewwa l-pajjiż sabiex naraw li minħabba dis-sitwazzjoni kemm jista' jkun ngħinuhom li jsibu impjieg alternattiv. Ovvjament aħna bil-kuntatti li konna diskursati u kolli konna ma' diversi intraprizi nistgħu nkunu nafu fejn ikollhom bżonn u allura naraw li Jobs Plus ħatkun qed tiffaċilita dal-proċess. L-istess fejn jitlu third country nationals li l-impjieg tagħhom ġiet terminat. Hemmhekk ħankun qed naraw li Jobs Plus tassisti b'dan il-mod anke dawk li daħlu fl-Assist Work Permit Queries. Finalment ukoll impjegati jew ħaddiema ġodda li jkunu qegħdin ifittxu għal min-naħa ta' recruits, jiġifieri kumpaniji li jkollhom bżonn impjegati ħanaraw li ssir ħidma koordinata sabiex priorità tingħata il dawk li minħabba dis-sitwazzjoni ikunu tilfu l-impjeg tagħhom. Kif qegħdin taraw dawn huma setta miżuri li apparti l-likwidità u d-direct injection u sabiex nissalvagwardjaw il-jobs, rajna li naraw kull aspett fejn ħad tkun jiġu affettwati. Apparti mill-miżuri diretti hemm ukoll dawk li ngħidulhom soft measures fosthom dawn is-servizzi sabiex kemm jista' jkun naraw ninfaċilitaw din l-isfida li għandna qudiemna bl-inqas dbatija possibbli. Grazzi. Domandi? So there's a lot of people who are concerned, who are abroad, and they're concerned about coming back home because a lot of flights are being cancelled. Is there a chance that you're going to extend the repatriation flights? Also regarding lockdown, do you plan to also close off banks? And will you also be closing off construction sites? Grazzi ta' domanda. Rigward ir-repatriazzjoni ta' Maltin u Awċin lejn pajjiżna, tajjeb illi kulħadd japprezza d-diffikultajiet. Dal-aħħar sigħat rajt kummenti illi ħallejna l-ajruport tagħna miftuħ sakemm jirritorna xi ħadd partikolari f'pajjiżna, kummenti bl-akbar rispett puerili, kummenti li ma jagħmlux sens. Kemm hija diffiċli illi l-mijiet, mhux mijiet, eluf ta' Maltin li kienu barra minn pajjiżna iġġibhom lura kif għattajjeb inti fi żmien qasir. Nhar il-ħadd f'nofs il-lejl, jibqgħid sa nofs il-lejl personali flimkien ma' grupp ta' persuni, nippruvaw inġibu grupp ta' persuni lura fosthom l-Onorevoli Silvio Xkempli li assista wkoll biex jinġibu persuni lura. Sa issa stessa qabel ma bdejna din il-konferenza stampa, numru ta' persuni oħrajn Maltin maqbudin fl-Eġittu li qegħdin nagħmlu minn kollox biex jiġu lura. Dan qed nagħti eżempju żgħir minn fost ħafna. Id-deadline li ħareġ fin-notem, jiġifieri fin-notice to airmen għal flights li se jkunu qegħdin jidħlu lura huwa sbieħ is-sibt filgħodu għalhekk l-appell tiegħi li tajjeb ngħidu wkoll li nagħmlu għal numru ta' ġranet biex il-Maltin ma jitilqux minn Malta u l-Awċin ma jitilqux minn Malta, residenti f'Malta, u minnu barra l-pajjiż u li jiġi lura kemm jista' jkun malajr. Dan l-appell ili nagħmlu għal numru ta' ġranet. In-notem jiġifieri l-avviż formali ħareġ ftit tas-sigħat ilu, kulħadd kien jaf illi konna wasalna fil-mument illi nagħlqu l-ajruport tagħna biss u nixtieq nagħmel aċċenn dan il-punt fl-aħħar mill-aħħar aħna nibqgħu inħarsu l-interessi tal-poplu Malti u Awċi u jekk se jkun hemm persuni li jinqabdu barra l-pajjiż, partikolarment għandek realtà iltqajt magħha ta' persuni li kellmuni qalulni aħna qegħdin fuq trattament mediku barra l-pajjiż mhuwiex konsiljat li niġu lura. Bħalissa lix biex niġu f'Malta rridu ngħaddu minn ajruport ieħor li huwa high risk area dim sistema immunitarja li hija waħda baxxa u għaldaqstant f'dawk l-eventwalitajiet jiena r-risposta tiegħi kienet waħda sempliċi. Tinkwetaw xejn, ħudu ħsieb saħħitkom għall-inkwiet jieħu ħsieb il-gvern u nerfgħuha fuqna. Rigward id-domanda dwar il-lockdown, il-miżuri kollha li ħadna sallum, il-miżura li nagħlqu l-ajruport tagħna kienet waħda mill-aktar ibsin li għamilna sa issa u l-impatt tagħha partikolarment fl-industrija tat-turiżmu tagħna se jkun wieħed qawwi. Però imxejna dejjem b'approach gradwali skont il-parir li tawna l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna li dejjem imxejna mal-parir illi tawna għamilna miżuri b'mod gradwali u skont il-mument partikolari dejjem bil-ħsieb illi nżommu dik il-famuża kurva tar-rata ta' infezzjoni kemm jista' jkun baxxa u li ma titlax f'daqqa imma li timxi fit-tul
kemm jista' jkun f'dan il-mument kif qegħdin qed nitkellmu l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna b'ebda mod ma qegħdin jirrakkomandaw li għandu jkun hemm lockdown, jalla ma naslux għal dik iċ-ċirkostanza fejn ikolli nafas il-buttuna l-ħamra u ngħidu kulħadd trid joqgħod imsakkar ġewwa d-dar tiegħu għal perjodu ta' żmien li ma nafux kemm huwa imma li żgur mhuwiex wieħed qasir imma li itul għal numru ta' ġimgħat għal daqstant nibqa' nappella l kooperazzjoni sħiħa mill-poplu tagħna li jobdu d-direzzjonijiet li jagħti d-Dipartiment tas-Saħħa sabiex inkomplu nżommu baxxa kif irnexxinna nagħmlu s'issa ir-rata tal-infezzjonijiet f'pajjiżna jekk se jkollna mmorru għal dik l-eventwalità estrema l-aħħar imbagħad miżura definittivament li jkun fadal biex wieħed jipprova jikkontrolla rata ta' trasmissjoni tal-infezzjoni, hemmhekk se nkunu qegħdin nieħdu il-prekawzjonijiet kollha meħtieġa u nagħmlu l-miżuri kollha meħtieġa biex servizzi essenzjali ikunu eżenti mill-lockdown. David Hudson, Malta Today, żewġ mistoqsijiet tal-Prof Xikluna jekk ma jimpurtax. Il-Gvern qed jagħti guarantees lill-banek fuq loans għall-employers. Però ir-rata tal-imax tal-banek għadha 3% fejn f'pajjiżi oħra qiegħda viċin il-0%. Ma taħsibx li wasalna f'punt fejn din għandha tonqos li l-Gvern għandu jinvolvi ruħu jagħmel pressjoni biex ir-rata tal-imax tonqos u għalfejn il-banek mhumiex qed jerfgħu ishom ir-responsabilità tagħhom. U t-tieni mistoqsija xi banek qed joffru holidays fuq mortgages. Imma mingħajr ma tiġi essiża t-term tal-repayment billi jitħallas l-ammont fuq medda ta' żmien. Ma taħsibx il-Gvern illum għandu jinvolvi ruħu f'daw il-skemi tal-banek biex tiżdied il-klemenzija, especially wara li l-BOV illum iddakjarat profit ta' 9 miljun. Ir-rati tal-imax ikunu korrelati ħafna mar-riskju li jkun qed jieħu l-bank. Pereżempju, iktar ma tkun l-kumpanija kbira u tirnexxi ikollha rati ta' self baxxi iżjed. Fil-waqt li jiġu żgħar, ironikament, l-iktar li għandhom bżonn, iktar ikunu rati għolin. Meta jidħol il-Gvern u qed jagħti garanzija, ir-rati jridu jinżlu. Rridu naraw jiġifieri illi fil-fatt iridu jinżlu. Normalment jinżlu. Kull skema li nħolqot Jeremy, Jamie u oħrajn li daħal li IB bil-garanziji mill-ewwel tara r-rati jitbaxxew. Ġifieri il-Gvern qiegħed jistenna bħalma tinti jistenna li dawn ir-rati jitbaxxew. Il-Gvern mhux se jidħol biex ġifieri jrid jagħmel facilitator. Ġifieri il-garanziji dawk li huma jgħaddihom lill-banek kummerċjali u hemm kompetizzjoni biżżejjed illi jekk ma jagħmilx wieħed jagħmilha ieħor biex sew jekk humiex dawk il-holidays semmi inti ta' mortgages, holidays fis-sens moratorium illi inti jagħtik nifs għal 3 xhur biex ma tagħmilx ħlasijiet fuq dak is-self li għamilt fuq id-dar tiegħek. Tistenna dawk it-3 xhur jgħaddu u mbagħad inti li l-pożizzjoni tiegħek tkun aħjar jgħaddiha. Jekk naraw li s-sitwazzjoni tista' titwal, aħna nkomplu b'dawn il-garanziji li huma importanti ferm. Francesco Catania, Net News. Fid-dawl li raħas iż-żejt, għaliex ma raħastux il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Domanda oħra jekk jogħġbok 200 miljun euro fondi diretti taħsbu li dan biżżejjed kellimtu mal-imsieħba soċjali kif ukoll 350 euro fil-kwarantina mandatorja. Taħsbu li din biżżejjed meta naraw li għandna fid-dawl ukoll negozjanti li forsi mhumiex qed ilaħqu forsi dawn. Ovvjament taħsbu li 350 euro biżżejjed. Fuq iż-żejt fidejk, ħalli nqasmu d-domandi. U fuq il-kwarantina fidejja d-domanda l-oħra fidejn il-profs. Kif għedna tajjeb, anke fejn jidħol l-aspett ekonomiku kif diġà semma l-Prim Ministru, aħna qed naraw li nevalwaw is-sitwazzjoni mill-ewwel. Mhux bil-forsi fisser li dan ikun l-aħħar pakkett. Però tajjeb li kull miżura li nagħmlu dejjem titqies b'responsabilità. U f'ambitu sa fejn il-pajjiż kun qed jara li jkun hemm bżonn. Ovvjament dana l-industrija dejjem ħadd titlob iktar. Nifhem ukoll il-peace tal-industrija, però dan aħna dejjem għedna li kulħadd ħajkun qed jerfa' biċċa. Din mhijiex sitwazzjoni feliċi għal ħadd, l-iktar għall-gvern,
Però hija sitwazzjoni li rridu naraw li dak li nkunu qed noffru mhux noffru ħal xarejn imbagħad naqtaw nifisna, imma nibqgħu nsostnuh. Li kieku din hija sitwazzjoni li nafu x-xahar id-dieħel ħad tispiċċa, wieħed ikun jista' jgħidlek aħna għandna dan il-pakkett u ħanoffru il-massimu kollu nistgħu noffru. Però wieħed irid jifhem li din hija sitwazzjoni li wieħed qed jara r-riżultati minn ġurnata għal ġurnata, illum qegħdin noffru dan il-pakkett. Jekk inħossu li eventwalment iċ-ċirkostanzi jkunu qegħdin jinbidlu, wieħed irid jerġa' jara li mbagħad jara kif iktar jista' jassisti b'dak il-mod. Punt ta' prinċipju li mxejna fuqu huwa li rreżistejna ħafna jtiet milli kellna biex l-impjegat il-ħaddiem jerfa' biċċa mill-pis. Dik hija sejħa li aħna rreżistija u għadna le. L-impjegat partikolarment dak tal-faxxa il-baxxa fis-soċjetà tagħna m'għandux jerfa' parti mill-pis. U għaldaqstant bil-miżuri li għamilna maħniex qed nitkellmu fuq pakkett ta' għajnuniet illi huwa żgħir, li huwa medju, pakkett ta' għajnuniet li qed nitkellmu 1.81 biljon, ġifieri viċin iż-2 biljun euro, maħniex qed nitkellmu fuq pakkett illi huwa żgħir. U għaldaqstant li wieħed jaqla jgħid għaliex 350 euro tal-lif ta' kwarantina, naħseb ikun qed jagħmel inġustizzja lejn dak il-pakkett. Dik hija miżura waħda, hemmhekk qegħdin nikkumpensaw lil min iħaddem botja ta' 350 euro għal dak l-14 il-ġurnata li kellu jħallas bħala lif ta' kwarantina lill-impjegat tiegħu għaliex ma setax jattendi għax-xogħol. Għaldaqstant fiha nnifisha hija miżura b'saħħitha. Għaliex meta inti qed tħallas 350 euro ta' ġimagħtejn lill-prinċipal li jħaddem ħaddiema b'self-employed qed tħallaslu il-paga sħiħa. Allura, jiġifieri fiha nnifisha mhijiex miżura baxxa. Meta tara mbagħad fl-assiem, jiġifieri fit-totalità tal-pakkett li minnu se jkunu qegħdin igawdu wkoll u b'mod partikolari n-negozji tagħna flimkien mal-familji u l-impjegati tagħna. Allura ma naqbilx miegħek illi dan huwa ftit, anzi qed nagħmlu pakkett li huwa ġenerus li nħossu iżda li huwa meħtieġ ukoll. Aħna rridu nqisu kollox f'kuntest fejn kellna in-negozji u l-azzjendi f'pajjiżna illi marru tajjeb dawn l-aħħar snin, però ħadmu ħafna wkoll. Jiġifieri s-suċċess tal-azzjendi tagħna tal-azzjendi kummerċjali ma waqax mis-sema imma ġie għaliex huma ħadmu u irsistew u investew u ħadu sogri u allura dak irridu nirrikonoxxuh. Illi iva għaliex kun hemm min jgħidlek imma marru tajjeb dawn l-aħħar snin. Nattu jien ukoll dan il-kumment vera l-azzjendi tagħna marru tajjeb dan il-5 snin imma ħadmu ħafna, issugraw ħafna wkoll u kien hemm imma marx tajjeb ukoll. Jiġifieri b'dal pakkett li llum qegħdin nagħmlu huwa li nagħtu nnifs biex f'dan il-perjodu ta' inċertezza li għaddejjin minnu dawk in-negozji jkunu jistgħu jibqgħu għaddejjin. Id-diżappunt kbir tagħna jkun jekk ikollna mqar azzjenda kummerċjali waħda illi tfalli. Jew taqa' lura b'mod li wara li għaddu dal-ġimgħat ta' diffikultà li għaddejjin minnu ma tkunx tista' tirpilja u tkompli mixja l quddiem. U allura b'dan il-pakkett ta' inċentivi flimkien ma' dawk li nedejna s-sibt li għadda. U inċentivi oħra li jekk ikunu meħtieġa jiġu mnedija wkoll fi żmien illi ġej qegħdin nassikuraw li l-azzjendi tagħna jibqgħu mixjin il quddiem li jkollna l-impjiegi tal-ħaddiema tagħna li jiġu salvagwardjati u bekk ma li għaddi dan il-perjodu ta' ġimgħat wieħed jara li nibqgħu mixjin il quddiem. Dwar id-daqs tal-pakkett fil-fatt li nżid xi ħaġa li jgħid il-Prim Ministru u jikkonferma dak li qiegħed jgħid nhar it-tnejn li għadda kellna laqgħa tal-Ministri tal-Finanzi tal-żona Ewro u kif ukoll tal-Unjoni Ewropea flimkien illi l-Kummissjoni informatna illi il-medja tal-pakketti li qegħdin jiġu offruti mill-gvernijiet fl-Unjoni Ewropea huma ta' 1%. Fil-fatt id-Danimarka u l-Svezja huma inqas mill-1% huwa 0.6 u hemm li huma żjed. Tagħna huwa ta' 1.5%, ġifieri jaqbes il-medja Ewropea f'dak li huwa budget li nonfqu. Meta magħhom iżid illi l-injection tal-garanziji again hawnhekk il-medja hija ta' 10% u aħna naqbżuha billi fil-fatt meta tokkombinhom flimkien mhumiex 11% ma 12.9%, ġifieri kważi 13. Ġifieri aħna kollox relattivament. Ġifieri meta inti tara 300 biljun, pereżempju l-Ingliżi se jagħmlu garanziji, tiddividih bil-prodott gross domestiku ssib li l-persentaġġ huwa inqas minn dak ta' pajjiżna biex ngħid tal-Ingilterra in ġenerali. Ġifieri wieħed irid jara relattivament mal-prodott gross domestiku. Jessica Arena from the Times of Malta. What impact are these measures calculated to have on deficit and debt? And has any EU aid come into these measures at all? Tista' terġa' tirrepeti d-domanda li ġvera ma tantx nista'. Sure. What impact are these measures projected to have on deficit and debt? And has any EU aid come into them at all? Yes.
Hemm ħafna figuri li qed jingħataw, hemm min qed jgħid illi forsi b'mod ottimist illi il-prodott gross domestiku tal-pajjiżi ta' ħafna mill-pajjiżi jaqa' b'1%. Hemm min qed jgħid 2%. U sintendi minnu pessimist jew nkella jara xenarju ikraħ iżid ukoll anke 3 punti perċentwali, mhux persentaġġi, punti perċentwali. Issa jekk inti tibda minn pożizzjoni b'saħħitha li inti għandek l-ikbar tkabbir fl-Unjoni Ewropea ta' 4.3%, meta inti tnaqqas 1, 2, 3% dejjem tibqa' fil-pożittiv. Minix ngħid dan huwa tbassir, l-ebda pajjiż sissa mu qed jagħmel tbassir għax ma jistax. Sfortunatament qiegħed jiġi bbażat fuq xi ħaġa medika li hija ġdida, għalhekk jgħidulha novel, ġifieri, illi ma nafux l-outcome tagħha preċiż. Ġifieri kull ma rridu nagħmlu huwa xenarji, però fost ix-xenarji tagħmel x'tagħmel, jekk inti tibda minn pożizzjoni b'saħħitha dak li huwa tkabbir ekonomiku, deficit u dejn, inti allura għandek teoretikament tispiċċa fost l-aħjar jew nkella l-inqas li sadbati. Dak li nista' ngħidu biss. Silvio? Punt li xtaqt inżid ukoll hawnhekk kif diġà għedna aħna qed nagħmlu kollox bil-għaqal. Għaliex qed ngħid hekk. Aħna qed naħsbu wkoll għal wara x'jista' jiġri. Nifhmu li l-għada li dal-każ jingħalaq, li s-sitwazzjoni tingħalaq, l-ekonomija mhux ħatkun bħax-xhur ta' qabel. U allura hemmhekk ħajkun hemm bżonn impetus qawwi wkoll mill-gvern sabiex naraw li nerġgħu nsaħħu u nagħtu dak iż-żejt li hemm bżonn fil-magna ħalli ritmu ekonomiku naqbdu kemm jista' jkun maġġel. U allura għalhekk aħna qed nappellaw għal f'dan is-sens ukoll. Aħna mhux ħanagħmlu pakkett li naqtaw nifisna wara xahrejn, imma nagħmlu pakkett ukoll li wara li tgħaddi din ikun hemm f'pożizzjoni nerġgħu nkomplu nassistu ħalli l-kumpaniji jerġgħu jaqbdu r-ritmu maġġel li kien hemm qabel. Forsi jekk tippermetti li nżid punt, aħna kellna għażla bej li ngħidu nħarsu lejn li jerġa' jkollna surplus ta' bil-fors, jista' jerġa' jkollna, jista' ma jkollniex noqogħdu nħarsu lejn surplus lejn deficit, jew li nħarsu u nagħtu priorità lejn il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Stajna nħarsu lejn in-numri u ngħidu l-importanti akkosta kollox li jibqa' jkollna numri sbieħ, statistika sabiħa jew li naraw li f'dal perjodu fejn persuni qed jinkwetaw għal saħħithom u hija biża' illi hija loġika fiċ-ċirkostanzi illi għandna l-kemm jien hemmhekk ukoll nappella s-serħan il-moħħ u għat-tranquillità. Imma tifhem li jkollok numru ta' persuni li huma beżana. L-ar ħaġa li tista' tagħmel lil daw il-persuni, partikolarment lil dawk li finanzjarjament huma jista' jkun diġà f'sitwazzjoni fejn ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja li f'dal kuntest ta' biża' inti finanzjarjament tasarhom aktar għaliex jew iridu joqogħdu d-dar jieħdu ħsieb it-tifel jew it-tifla tagħhom u mhux se jkollhom inkam illi huwa dieħel hemmhekk ħadna ħsieb dik il-faxxa ta' persuni, jew għax għandek ċirkostanzi fejn il-kumpanija li tħaddimhom kellha taqa' għal 4-day week jew għal 3-day week, hemmhekk ħsibna wkoll għal dik iċ-ċirkostanza sa tgħidli kulħadd jista' jaqgħodha filgħodu jqumu jikkritika u jgħid qegħdin taħsbu fuq paga ta' 800 euro fix-xahar. Iva, tista' tagħmilha dik il-kritika u li jiġifieri min qed jaqla llum 1000 euro fix-xahar ser ikollu tikka ta' tnaqqis, jiġifieri dik wieħed illi wieħed jifhimha imma ra xi preservajna inti tittarah x'ilqajna għalih, jiġifieri hawnhekk ilqajna l-sitwazzjoni fejn jista' jkun li kont se tmur għal sitwazzjoni fejn jkollok numru ta' persuni illi jispiċċaw qiegħda mingħajr xogħol. Għaldaqstant dan il-pakkett qiegħed ta' miżuri ambizzjuż qiegħed jiżgura li dak ma jsirx lil minn kwistjonijiet ta' ċifri u statistika, konna ġenerużi għaliex nemmnu fil-poplu tagħna għaliex inħossu għan-nies, qalbna qiegħda man-nies f'dan il-mument, qegħdin viċin in-nies nifhmu l-biżgħat li hawn min nies jien ma noqgħodx ngħid biżgħat bla bażi, nifhem il-pożizzjoni ta' kulħadd, nifhem min qed jinkwieta l-ġenituri tiegħu, min qed jinkwieta għan-nanniet tiegħu, min qed jinkwieta l-anzjani tagħna, min qed jinkwieta għat-tfal, min qed jinkwieta fuq kollox għall-inċertezza. Nifhem li l-ar ħaġa li għandna fis-sitwazzjoni hija ta' inċertezza u hemmhekk ukoll nappella biex ħadd ma joqgħod ixerret aħbarijiet tal-armiżmu. Ejja nkunu saqajna mal-art, ejja nkunu kawti, ejja naraw inħarsu lejn pajjiżi oħra, ma nħarsu wkoll is-sitwazzjoni ta' pajjiżna l-mod tajjeb li rnexxinna nikkontjenu s-sitwazzjoni f'pajjiżna sallum il-ġurnata grazzi għall ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna u għalhekk jiena nappella wkoll li f'din iċ-ċirkostanza inkunu pożittivi. Nifhem li qegħdin f'mument fejn forsi ħafna qegħdin jaraw id-dlam, jiena nara d-dawl ukoll. Nara d-dawl ukoll għaliex konfidenti, pożittiv, illi b'ħidma flimkien jekk il-poplu jibqa' kif qiegħed jagħmel,
jikkopera sabiex nieħdu ħsieb xulxin bħala gvern se nkunu qegħdin u se nibqgħu nieħdu ħsieb lin-nies dak huwa d-dover u d-dmir ewlieni tagħna li nibqgħu nieħdu ħsieb is-saħħa tal-poplu tagħna, li nibqgħu nieħdu ħsieb il-but tal-poplu tagħna, l-inkam tal-familji tagħna, l-inkam taż-żgħażagħ tagħna, tal-istudenti tagħna, tal-koppji illi jaħdmu, l-inkam tal-faxex kollha tal-poplu tagħna. Aħna se nibqgħu wettqu dak id-dmir tagħna biex ngħaddu minn dan il-perjodu kemm jista' jkun malajr u nkunu nistgħu nkomplu għaddejjin bil-ħajja normali u tranquilla ta' kuljum. Christoph Schweiger għal Newsbook, żewġ mistoqsijiet fuq temi differenti jekk jogħġobkom. L-ewwel waħda Imperial College London publikaw modeling bażat fuq ir-Renju Unit li il-punt li twassalu li measures ta' suppression bħal school closures u social distancing estensiv u strett jaf idum 18-il xahar biex jibqa' fis-seħħ sakemm joħroġ vaċċin. Il-modelli ta' Malta tibassru time frame simili jekk iva jew le għaliex. U mistoqsija oħra ta' Brussa miżuri ġodda, Gozo Business Chamber għamlu survey u nstab li 50% ta' negozji f'Għawdex huma nkwetati li se jagħlu. Dawn il-miżuri tħabbru l-lejla se jnaqsu dal-percentaġġ, hemm xi ħsibijiet biex ikun hemm miżuri apposta għal Għawdex, pereżempju fil-budget ikun hemm sezzjoni apposta għal Għawdex, se jkun hemm miżuri apposta għal Għawdex di darba? Grazzi. Rigward il-vaccine, bħalissa hemm clinical trials għaddejjin, b'mod kien kunu saqajna mal-art u nkunu ottimisti iżda titkellem dejjem sena biex ikun sakemm ma jkunx hemm xi żvilupp li mhux mistenni li qassar dak iż-żmien imma qegħdin nitkellmu sena b'mod ottimist jista' jkun ftit iktar minn sena wkoll, ġifieri bejn sena għal 18-il xahar. Rigward il-miżura li ħadna aħna tal-eluq tal-iskejjel, diffiċli biex tbassar għalkemm ser idumu magħluqin l-iskejjel tagħna, jien nimxi mal-prinċipju. Il-prinċipju jibqgħu magħluqin sakemm ikollna s-serħan il-moħħ li s-saħħa ta' wliedna, s-saħħa ta' tfal tagħna hija imħarsa. Jiġifieri dan jaf ikun perjodu ta' ġimgħat, jaf ikun perjodu ta' xhur, ikun perjodu sakemm l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna jgħidulna li jkun prudenti illi jistgħu jerġgħu jinfetħu l-iskejjel tagħna. Il-prijorità ewlenija tibqa' is-saħħa tal-poplu tagħna. Jiena nifhem illi f'kull miżura li ħadna sa issa kellek sitwazzjoni li tkun sikkina taqta' miż-żewġ naħat u trid tieħu deċiżjoni diffiċli illi trid tażel li ma naħa tad-deċiżjoni ser tweġġa' lanqas. Nassigurak illi d-deċiżjoni li nagħlqu l-iskejjel tagħna kienet waħda mill-aktar diffiċli għalija għaliex kelli nażel bejn is-saħħa u l-edukazzjoni tat-tfal tagħna. Deċiżjoni diffiċli fimna li l-prijorità bejn is-saħħa u l-edukazzjoni hija s-saħħa. Madankollu nappellaw wkoll kemm lill-ġenituri kif ukoll lill-allima tagħna illi nużaw ukoll il-mezzi tat-teknoloġija kollha li huma disponibbli llum biex kemm jista' jkun it-tagħlim jibqa' dej anke b'online teaching. Nifhem illi impossibbli tirreplika l-mudell ta' meta inti fiżikament qiegħed preżenti ġo klassi, imma bl-istess mod lanqas jista' jkollna sitwazzjoni fejn it-tagħlim ta' wliedna jibqa' wieqaf kompletament tal-ġimgħat jew jista' jkollna wkoll sitwazzjoni ta' xhur ukoll. Rigward miżuri speċifiċi għal Għawdex dan il-pakkett, jiena f'dal aħħar sigħat u ġranet isa għamed din id-distinzjoni bejn Għawdex u Malta. Aħna gżira waħda ma assolutament tibda distinzjoni u għal daqstan dan il-pakkett ta' miżuri jott għal Maltin u l-Għawċin kollha. Il-Gżejjer nifhem illi Għawdex għandu sfidi li huma partikolari għalih ukoll, però b'dan il-pakkett ta' miżuri l-azzjendi kollha f'Għawdex se jkunu qegħdin jibbenefikaw b'mod saħħtu b'mod illi jkunu jistgħu jibqgħu għaddejjin bl-istess mod li jibqgħu għaddejjin azzjendi Maltin u għalhekk nifhem illi dik l-istqarrija ħarġet qabel tħabbar dan il-pakkett ta' miżuri u nifhem li issa tiġi meqjusa fil-kuntest ta' li l-Gozo Business Chamber ma kienx jaf bid-dettalji tal-pakkett ta' miżuri li kien ser jiġi mħabbar u għaldaqstant aħna mal-Gozo Business Chamber li waħda jidhirli li kienet l-ewwel żjara li għamilt wara l-ħatra tiegħi ta' Prim Ministru dejjem żammejna relazzjoni kordjali l-istess mal-Kamra tal-Kummerċ f'Malta l-Malta Chamber of Commerce illi nerġa' nirringrazzja tal-mod responsabbli li qiegħda taħdem fih f'din is-sitwazzjoni. Nixtieq nirringrazzja wkoll f'din l-okkażjoni lilkom il-ġurnalisti illi qegħdin tirrapportaw b'mod bilanċjat u b'mod fair. Huwa mument li żgur m'hemmx lok ta' sensazzjonaliżmu. Sensazzjonaliżmu f'dan il-mument jallarma lill-poplu tagħna, lanqas ħaġa li għandu bżonn il-poplu tagħna f'dan il-mument huwa li jiġi allarmat. Importanti li ngħaddu l-verità u l-verità sħiħa lill-poplu tagħna kif qegħdin nagħmlu aħna b'responsabbiltà wara li nikkonsultaw mal-awtoritajiet tas-saħħa, ma importanti mbagħad li nwasslu l-fatti
kif verament huma, ħalli ma nallarmawx lill poplu għal xejn fil-waqt li kulħadd jibqa' jieħu dawk il-prekawzjonijiet illi huma meħtieġa fl-istess waqt flimkien inħarsu wkoll nerġa' nappella u ntenni l-pożittività li jiena nħares lejn is-sitwazzjoni ta' ħafna xogħol fl-istess waqt sodisfazzjon li flimkien qegħdin niddefinixxu l-identità ta' pajjiżna ta' poplu solidali ma' xulxin solidali bejn il-Maltin u l-Awċin solidali mal-barranin, barranin li ġejjin minn pajjiżi Ewropej solidali ma' barranin li ġejjin li huma third country nationals, poplu li fl-aħħar mill-aħħar qegħdin ukoll joħorġu l-valuri sbieħ tagħna tal-ospitalità, tal-kordjalità, tal-mod kif ngħixu flimkien bħala poplu wieħed mawt. Prim Ministru Liam Carter, Television Malta, xtaqt insaqsik fl-isfond ta' diffikultajiet finanzjarji li qed jesperjenzaw diversi kumpaniji hemm dawk li qed ikeċċu ħaddiema. Dawn se jibbenefikaw mill-istess miżuri li se jibbenefikaw negozji li qed jagħmlu minn kollox biex isalvaw l-impjiegi? Fil-fatt kif jekk tinnota daw il-miżuri li ħankunu għaw li għadna kif ħabbarna huma indirizzati primarjament apparti l-kwistjoni tal-likwidità li semma l-Ministru tal-Finanzi lejn l-impjegati. Ġvek inti persuna tkun edha spiċċat mill-impjeg għaliex l-employer tagħha ma stax jagħmel mod ieħor fiċ-ċirkustanzi, hemm benefiċċju ad hoc għall-impjegat u dawk il-persuni li ħajkun qed jibbenefikaw mbagħad mill-impjeg dak ta' jumejn fil-ġimgħa u ġurnata fil-ġimgħa, dak ovvjament ifisser li trid iżżomm inti l-impjegat x'inkella ma tkunx qed tibbenefika minnu. Jiġifieri il-mod kif ħdimna u forsi kien hemm ċertu kritika sma' għax ma ħriġtux il-bieraħ jew jumejn qabel, aħna ridna naħsbu f'kull ċirkustanza. Kif taraw, ħsibna fil-persuni b'diżabilità, ħsibna fuq dawk il-ġenituri li għandhom it-tfal minħabba ċirkustanzi li kif żviluppaw minħabba tal-iskejjel, ħsibna għal dawk li għandhom il-kirjiet. Dawn huma miżuri li jekk tagħmilhom bil-għaġla ħajkollok sezzjonijiet li jbatu. Għalhekk ridna naraw li niddedikaw u nirringrazzja wkoll nerġa' kif semma l-Prim Ministru l-korpi kostitwiti kollha li naf li kellhom ħafna pressjonijiet, però dan huwa mument li kulħadd jingħaqad flimkien fis-sitwazzjoni ħalli nifhmu fis-sitwazzjoni li qegħdin noperaw bħalissa. Ħanżid punt mad-domanda tiegħek. Jekk xi ħadd, jekk min ħaddiem jiddeċiedi li jħekkeċċi biex nagħti eżempju ħaddiem Malti biex minfloku idaħħal third country national paga inqas, allura r-risposta hija mhux se jkun qed jingħata, mhux biss mhux ħajkun qed jingħata dan il-pakkett ta' għajnuna, imma wkoll mhux se jkun qed jingħata l-permess biex iħaddem third country national biex jieħu post ix-xogħol tal-Malti u jkun qed jitħallas inqas. Le dik hija ċirkostanza illi aħna mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jiena kont ċar fil-messaġġ tiegħi li aħna bħala gvern mhux se nagħmlu distinzjoni bejn kategoriji ta' impjegati. Imma huwa żgur id-dmir u d-dover tagħna bħala l-Gvern Malti illi nħarsu l-impjiegi tal-poplu Malti u Awċi kollu, li nħarsu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi kollu bla ma nagħmlu ebda forma naturalment ta' diskriminazzjoni, ma fl-istess waqt mhux se nittolleraw xi ċirkostanza ta' prinċipali ta' min iħaddem illi jaqla l-Malti barra biex idaħħal barra nifloku biex ikun jista' jħallas anqas. Dik hija ċirkostanza li maħniex se nittollerawha. Le, da mhux kwistjoni ta' Parlament, dan hemm fil-fatt minn nhar it-tnejn twaqqaf ukoll diġà uffiċċju fih dan il-Malta Enterprise fejn hemmhekk ħajkunu jistgħu jibdew jassistu fl-applikazzjonijiet. Fuq dan il-punt, illum kien hemm qisu xprun minn naħa tal-Oppożizzjoni biex bħala Parlament nieqfu naħdmu. Jiena din xi ħaġa li nirreżistiha sakemm l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna u dan jotta l-kull post tax-xogħol jgħidulna li m'hemmx periklu li f'post partikolari tax-xogħol taħdem inkluż il-Parlament allura. Jiena nappella biex kulħadd jibqa' jmur għax-xogħol. Nimxu mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dan mhuwiex mument ta' festa. Dan huwa mument fejn kulħadd irid jimxi mad-direzzjonijiet tal-Dipartiment tas-Saħħa, imma fejn l-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulna li huwa sejf li wieħed imur għax-xogħol tiegħu, allura wieħed irid imur għax-xogħol fejn huwa indikat li jsir teleworking, isir teleworking, però żgur mhux perjodu ta' liċenzja fejn kulħadd tar-raġunijiet li jidhirlu hu jista' jgħid jiena mhux se mmur għax-xogħol u noqgħod niġri barra minflok. Ir-responsabbiltà u d-dixxilpina dan hu mument ta' dixxilpina fejn il-poplu irid jifhem li jrid ikun dixxiplinat miegħu innifsu. Huwa mument ta' skumdità, huwa mument li jirrikjedi ħafna dixxilpina u għalhekk jiena nappella biex nibqgħu nimxu mal-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, nieħdu l-prekawzjonijiet kollha, huma ċari l-prekawzjonijiet li għandhom jittieħdu, nibqgħu nżommu l-kunċett ukoll ta' social distancing, imma ta' ma jfissirx laqqas illi wieħed jista' jgħid carte blanche u nagħmlu perjodu ta' ġimgħat jista' jkun ta' itwal minn ġimgħat illi wieħed ma jmurx għax-xogħol. Grazzi.